Noa sabiħ tagħna ħallina fl-ikbar paċi u slim b'kollna kemm aħna mdawrin miegħu. Hekk kiteb Simon Mizzi missier ċkejken Noa illi miet fl-isptar Mater Dei wara l-inċident illi seħħ it-tnejn f'pool residenzjali fix-xara Għawdex. F'messaġġ emozjonanti Simon Mizzi kiteb illi Noa li kellu sena u 4 xhur tagħhom ħafna f'dawn ix-xhur. Tagħna ħafna ferħ u ta' dan nirringrazzjaw lil Mulej. Missieru kiteb kif it-talb ta' din il-ġimgħa u l-velja tal-ġimgħa ma kinux ta' xejn u jaf fiċ-ċert illi wasluh fil-merat tal-ġenna jiġri bla xkil ħdejn in-nanna Ġus u n-nannu Hugo. Simon Mizzi qal ukoll illi Noa għaqqad lin-nies flimkien permezz tat-talb u l-kuraġġ illi rridu jwasslu lill-familja. U dan itaffi xi ftit mid-dieqa li għandhom bħalissa. Dan fil-waqt illi qal li jispera li tinżamm din l-għaqda. Tir il-fuq mal-Anġli u mhux strieħ sabiħ stqar missieru fuq il-medja soċjali. Anka Noa Joanna kitbet messaġġ mill-aktar kommoventi u li jmiss il-qalb fejn stqarret illi jisem bina se jibqa' ħaj u li għal dejjem se jibqa' żgħiru tagħha. Intant kienu mejjiet il-messaġġi ta' appoġġ li twasslu fl-aħħar sigħat bis-solidarjetà li ntwerit ma' din il-familja Awċija tkun waħda kbira.